Maċedonjan li jaħdem f'bar tressa il-qorti wara li allegatament kien stupra lil martu tqila, madankollu l-każ waqa' wara li ħafritlu fl-awla. Kien ftit qabel nofs il-lejl tas-7 ta' Novembru li għadda meta l-Pulizija Maltija waslitilha informazzjoni mill-Pulizija ta' Manchester li missier il-vittma kien irrapporta li bintu ġiet stuprata mill-akkużat. Hawnhekk fejn il-Pulizija marru fejn seħħ il-każ u arrestaw lill-akkużat f'San Ġiljan. Fil-qorti l-mara qalet li huma kienu ilhom miżewġin minn April u għandhom tarbija ta' 7 xhur. Iżidet tgħid li l-akkużat kien mar id-dar tagħhom f'San Ġiljan stess u talabha sabiex ikollhom x'jaqsmu flimkien iżda jirrifjutat. Hawnhekk allegatament ir-raġel offra li jagħmilha massaġġ li hija aċċettat u penetra fuq wara tal-parti tagħha. Il-mara qalet ukoll li fis-sajf kien hemm numru ta' drabi fejn ir-raġel eddida li kien se jxerret ritratti indiċenti tagħha mal-qraba. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa ir-raġel wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u kien f'dan il-mument li l-mara ħafritlu u talbet biex titwaqqa' kull proċedura fil-qorti. Il-Maġistrat Għaxa talaba titla fuq il-pedana tax-xhieda fejn wara numru ta' mistoqsijiet qalet li ma kellix pressjoni fuqha u li r-raġel ma kienx vjolenti mat-tarbija. Wara li sema lil mara l-Maġistrat ordna li jitwaqfu l-proċeduri fil-konfront tar-raġel u issieħ biex ma jerġax jagħmel dak li għamel. Raġel ta' 50 sena mill-Furjana baqa' jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat li jeddet li joqtol il-ħuħ quddiem ommu li nissel biża' fihom u li kiser ordni tal-qorti. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Christian Kawki spjegat li l-Pulizija rċiviet rapport mill-omm li qalet li bina għandu vizzju ta' droga u kuljum jitloba l-flus biex jissodisfa dan il-vizzju. Hija rrakkuntat kif argument id-dar li ben għal kliem ta' teddid fil-konfront tagħuh anki jekk dan ma kienx preżenti. Fil-passat ir-raġel kien temm programm ta' riabilitazzjoni kontra droga iżda reġa' waqa' fil-vizzju. L-akkużat inizjalment wieġeb mhux ħati iżda wara li l-Maġistrat Viktor Għaxa ta' żmien jaħsibha biddel it-tweġiba tiegħu. Il-qorti fuq talba tal-avukat tiegħu ordnat rapport soċjali dwar il-każ iżda ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest minħabba li qed iridu jiġdu l-omm u oħt l-akkużat. Ġiet ukoll maħruġa ordni ta' protezzjoni għall-omm l-akkużat u ħuħ. Sirjan ta' 22 sena li jgħix il-Mosta u li għandu passaport Bulgaru ġie kundannat 6 xhur ħabs sospiżja l-4 snin wara li nqabad isuq mingħajr liċenzja tas-sewqan. U nqabad wara li l-Pulizija mill-Assa tal-Ħamrun kienu wettwettqu xi ispezzjonijiet fit-toroq u kien f'dan il-ħin illi twaqqaf is-Sirjan. Wara li ntalab sabiex jippreżenta liċenzja tas-sewqan valida u jieġeb illi m'għandux fil-waqt li nstab li kien qed jgħix f'pajjiżna b'mod illegali. Apparti dan quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa ġie mixli wkoll li saq mingħajr polza tal-assigurazzjoni. Riżultat ta' dan il-qorti skwalifikatu wkoll milli jkollu liċenzja tas-sewqan għal perjodu ta' 14-il xahar.